Diversi studenti li attendu l-iskola tas-seminarju se jkun qed jibbenefikaw minn kamra partikolari għal tfal bi bżonnijiet varji. Fil-fatt, fl-aħħar xhur ġiet attrezzata Multi Sensory Room sabiex aktar minn 22 tifel jagħmlu użu minn apparat varju. Dan kollu jgħinhom mhux biss biex jitalmu bil-modi tagħhom, iżda wkoll sabiex ikollhom spazju sigur fejn jistgħu jilagħbu. Net News kellem mal-koordinatur tal-inklużjoni fl-iskola Charlotte Scambri li ħadmet biex tassigura li din il-kamra tkun adattata għal bżonnijiet ta' kull persuna. Bażikament l-istudenti ikollhom ċertu bżonnijiet li jkollhom bżonn jikkalmaw is-sensi tagħhom jew inkella aktar jistimulawhom. Allura din il-kamra isservi għalhekk. Ħafna drabi dawn ikunu studenti li ma tantx ikunu jistgħu jilħu l-kurrikulum fil-klassi bħal sħabhom. Allura tista' timmaġina li kamra bħal din tagħmilhom differenza kbira fil-ħajja tagħhom l-iskola. Charlotte Scambri spjegatilna l-importanza ta' kamra bħal din. Il-ġurnata tagħhom ma tkunx fil-kamra biss, xorta ikunu fil-klassi. Jiġifieri din dil-kamra li parti mill-Learning Hub mhuwiex post fejn jiġu hawnhekk il-ġurnata kollha, xorta jkun hemm lezzjonijiet u żmien ħin fil-ġurnata fejn jkunu fil-klassi u jagħmlu attivitajiet ma' sħabhom. Kristin Mamo għal Net News.